Mela forsi ġieli smajtu xi tajt ħamun nixtaħaj ta' deb għat-tifla x'ħajkollha il-birthday. U ovvjament, forsi ma tkunx tant tifla, allura tixtila vera biċċa deb imma ħajta fil-versens tal-kelma l-faċilment tinkiser. Hawnhekk fil-pass li qrajna mhux ħajta tad-deb għandna katina tad-deb. Għandna katina li mhux diffiċli tinkiser, impossibbli tinkiser. Katina ħolqa ma ħolqa, Pawlu qed jirraġuna hawnhekk illi Alla li kien jafna minn qabel ippredestinana, imbagħad sejħilna, imbagħad iġġustifikana, imbagħad ukoll igglorifikana. Qed jirraġuna A twassal għal B, B twassal għal C, C twassal għal D, tajjeb, jibda mill-eternità passata u jispiċċa fl-eternità futura. Jatina panorama fi ftit kliem f'żewġ versi. Panorama illi fija tiġbor salvazzjoni kollha talla. Wieħed jixra illi jirrifletti u jgħid, wow, xi ġmiel ta' salvazzjoni, fis-sens illi Alla ħasebu sabiex minn stat ta' kundanna u ħtija iġibna għal glorifikazzjoni tiegħu. Li ħanamlu dal-għodu, l-aħwa. Ħanipruvaw ukoll nużaw x'informazzjoni għandna fil-bqija tat-Testament Ġdid biex naraw din il-katina kif ta' bilħaq hija l-ġmiel ta' kull Kristjan. Hija il-ftaħira tiegħu. Għax Kristjan huwa Kristjan jew sar Kristjan il għaliex m'għadux qed jiftaħar b'dak li seta' jagħmelu jew jista' jagħmelu, imma aktarx qiegħed iserraħ qiegħed jiddependi fuq l-emil talla għal benefiċċju tagħna. Kristjan iwarrab it-tieba tiegħu sabiex jirċiev minn Alla il-milja tas-salvazzjoni tiegħu. Il-katina tad-deb li aħna nistgħu nilbsuha u ta' bilħaq nkunu magħrufa li aħna nappartienu għal sultan il-kbir, il-ħallieq tas-sema u l-ard illi mill-eternità passata qed jgħidilna hawnhekk l-Apostlu Pawlu. Il-dawk li kien jafhom minn qabel. X'jiġifieri kien jafhom minn qabel? Alla jaf kollox minn qabel u jaf il-bnedmin kollha minn qabel. Hawnhekk f'sens illi Alla kien jaf il-ċerta nies. Il-ċerta nies. F'sens illi ħabbhom minn qabel. Għandna din l-idea ta' intimità illi Alla mill-eternità avolja kienet għadha mhijiex maħluqa id-dinja u l-univers. Avolja ma kienu għadhom ma jeżistux bnedmin bħalna, Alla kien jaf il-xi wħud fis-sens illi iddeċida, iddetermina illi jkunu reċipjenti tal-ħniena u l-miżerikordja tiegħu. Minn hawnhekk tibda s-salvazzjoni tagħna. Ma nibdewx aħna, imma bdija Alla fil-ħsieb tiegħu. Il-pjan tiegħu mill-eternità. Tajjeb, hawnhekk jgħidilna li Alla jaħdem kollox, il-ħwejjeġ kollha għal ġid ta' dawk li jħobbu lil Alla. Għax dawk li kien jafu minn qabel ukoll ippredestinhom. U allura ataħħa iddeċieda li dawn in-nies li hu ħabbhom. U għabek ma nix għalfin niskandalizzaw ruħna fis-sens li il-fatt li Alla jħobb din hija meravilja. Hawnhekk għandna nistaġbu. Kull Kristjan, sew inti Kattoliku, Evanġeliku, taliema pożizzjoni inti. Kull min jemmen jew jgħid li jemmen l-Iskrittura ħajkollu jgħid illi fl-aħħar mill-aħħar xi nies ħajkunu fl-infern u xi nies ħajkunu fil-ġenna. Dik hija s-settiljata. Tajjeb? Dawk li ikunu fil-ġenna għaliex ħajkunu fil-ġenna? Bil-ħila tagħhom? Bid-deċiżjoni tagħhom? Le, aktarx bid-deċiżjoni tagħna. Pawlu qed jgħallem hekk għal skop wieħed. Biex aħna nitgħallmu niddependu u nħarsu lejn Alla bħala l-unika tama tagħna. It-tama tagħna mhijiex fina nfusna, mhijiex f'dak li kapaċi nagħmlu,
L-Apostolu Pawlu anzi jgħid jirraġuna u jgħid illi jiena dak kollu li kien taqlieħ għalija, taqlieħ reliġjuż u spiritwali jiena għoddejtu bħala żibel biex nirbaħ il-Kristu. Ġifieri il-pożizzjoni reliġjuża u l-moralità u l-etika tiegħu u l-ubbidjenza tiegħu għal dawn jiena noddhom bħala telf biex nirbaħ il-Kristu u ninstab fih. Din hija il-pożizzjoni biblika li Alla ħabb b'imħabba speċjali lil ċerta nies magħrufin għalih waħdu. Ħadd ma jaf min huma imma hu jafhom. 2 Timotju kapitlu 2 jgħidilna li l-mulej jaf il-dawk li huma tiegħu, fis-sens li jafhom u jħobbhom. Fil-Revelazzjoni 21 ukoll jgħidilna li f'Ġerusalemm tas-sema ħansejħula il-ġenna fija ma jidħol xejn li ħammeġ lanqas min jagħmel ħwejjeġ moqżiża jew jikdeb imma biss dawk li huma miktubin fi ktieb il-ħajja tal-ħaruf. Min ħajidħol fil-ġenna? Dawk li huma miktubin fil-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf. Min huma dawn in-nies? Alla jafhom. Alla jafhom. U dawk kollha se jitlu tajjeb miktubin fil-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf, għax huwa l-ħaruf li jagħtihom it-titolu, li jagħtihom il-jett, li jagħtihom id-dritt biex jitlu f'dik il-Ġerusalemm tas-sema. U allura ma nix għalfejn nistaġbu meta fl-iskrittura regolarment titkellem dwar pereżempju Mark 13 vers 20 jgħidilna illi Alla illi hemm nies magħżula u magħżulin minn Alla jgħidilna. Nies maħtura li Alla ħatar għalih innifsu. Issa, din il-ħaġa laqas nistgħu ngħidu li ġrat fl-eternità. Għax daqs kemm ilu jeżisti Alla mill-eternità, daqshekk ieħor Alla kien jaf u ħabb b'imħabba speċjali l dawn l-istess il-mħabba tal-Alla hija mħabba infallibbli illi ma tistax tiġi nieqsa. U allura issa fi żmien tajjeb issa li Alla ħala ismu l-art u l-umanità qiegħda fuq l-art tajjeb Alla ifittex illi iwettaq il-pjan tiegħu. Tistgħu jgħaddilkom in moħħkom illi l-pjan tal-Alla jista' jfalli. Illi jista' b'xi mod ikollu jinbidel? Assolutament le. Pjanijiet tagħna jinbidlu regolarment għaliex aħna dgħajfa u għandna moħħ ċkejken, tajjeb Alla fl-omnipotenza u fl-imħabba infallibbli tiegħu jibda biex jesegwixxi biex iwettaq dan il-pjan tiegħu. Hija Pawlu jagħtina vista hawnhekk tremendament sabiħa. Li Alla sovran, Alla illi għandu pjan, dak il-pjan jesegwixxieh iwettqu fina u permezz tagħna. U allura jridu nsemmu wkoll is-sejħa ta' Alla. Dawk il-ħwejjeġ kollha jaħdmu flimkien għal ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla għal dawk li huma imsejħin skont il-pjan tiegħu, ġifieri imsejħin fi qbil ma' dan il-pjan li Alla iddetermina dwaru mill-eternità. Meta ngħidu Alla isejjaħ lin-nies għas-salvazzjoni, isejħilna. Tajjeb, differenti daqsxejn minn kif pereżempju jiena miexi fit-triq fuq naħa minnhom u inti fuq naħa l-oħra u issejjaħli u jiena forsi jew ma nindunax bik, jew ma nisimakx li hu probabbli ħafna, jew forsi nkun maġġel u nilagħba ta' parsi ma smajtikx ħa nibqa' sejjer għal triqti. Ġifieri meta aħna insejħu lil xulxin hemm ċans li dik is-sejħa tkun sejħa fil-vojt. Sejħa li ma jirnexxilha tagħmel xejn. Imma is-sejħa t'Alla mhux biss hija stedina għas-salvazzjoni. Alla mhux biss qed jgħidilna ejjew għall-maħfra. Ejjew ħalli tkunu milquha fil-preżenza tiegħi. Imma mhux biss stedina imma wkoll l-abbiltà. Alla qed jagħtina wkoll l-abbiltà, l-kapaċità sabiex aħna nisimgħu u nirrispondu kif jixraq għal dik is-sejħa tiegħu.
Infatti Pawl l-Apostlu fl-ewwel Korintin kapitlu 1 u vers 23 dinna li aħna nxandru l-Kristu msallab li huwa tfixkil għall-lut u blu għall-Griegi u dina aħna nafuha biżżejjed illum il-ġurnata min irid lill-Kristu u min irid jersaq lejh. Għad il-fqrajnija, il-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl għax l-emet tagħhom kienu żina. Ġie id-dawl fid-dinja u l-bnedmin ħabbew id-dawl. Hemm problema. Il-fatt li Alla isejħilna li Alla joħroġ stedina ġenerali mhix biżżejjed. Ma dik l-istedina is-sejħa tal-Alla hija li Alla jagħtina l-kapaċità biex nirrispondu. Għalhekk Pawlu jkompli jgħid li aħna nxandru l-Kristu msallab. Għal dawk li huma msejħin sew lutu kemm Griegi Kristu u għal qawwa tal-Alla u l-erf tal-Alla. Għal dawk li huma msejħin minn Alla. Fi Kristu narfuh bħala l-qawwa ta' Alla illi jaqlana minn taħt il-kundanna tad-dnub, minn taħt is-saħta tal-liġi miksura, u Kristu huwa wkoll l-erf tal-Alla. Ħanidu hekk il-metodu illi bih Alla jirrikonċiljana miegħu innifsu. U għalhekk meta ngħidu Alla isejjaħ ifisser li Alla ta' bilħaq jistedinna bħalma għamel Ġesu Kristu ejjew għandi intom il-koll li intom imtaqlin u mobbijin u jesarraħkom. Dik hija l-istedina, ma dik l-istedina Ġesu jagħti wkoll l-abbiltà biex nirrispondu. Jekk tridu eżempju, għandna l-eżempju sabiħ ta' meta Ġesu kien quddiem il-qabar tal-Lażru tajjeb u għalilhom neħħu l-ġebla oħt il-mejjed ippanikjat għax qalet ilu qiegħed jimmejjed u diġà beda jinten. Però l-ġebla neħħiha u x'qal Ġesu mbagħad dak il-ħin. Qal xi ħaġa li kieku ngħidha jiena tkun assurda. Tkun ħmerija kbira. Ġesu kellem il-wieħed mejjed. U x'qallu? Qallu Lażru oħroġ. Dik kienet is-sejħa, vera? Kienet is-sejħa. Ma dik is-sejħa kien hemm ukoll il-qawwa mogħtija biex nirrispondu għaliha. Din hija s-sejħa tal-Alla. Lażru ħareġ. Vera l-istess ħaġa Eżekjel jagħtina l-istampa meta Alla ħadu fwiet mimli Adam. Adam xotta l-aħħar. U Alla qallu xi ħaġa stramba ħafna, qallu kellem l-Adam, kellmu lill-Adam. U Eżekjel obda u kellem l-Adam u l-Adam beda jiġi ma' xulxejn u jrabbi l-laħam sakemm sar ħaj. Hawnhekk mela rridu ngħidu li mas-sejħa Alla iwellidna mill-ġdid. Din hija ħolqa oħra fil-katina tad-deb il qegħdin nammiraw dalgħodu. Ir-riġenerazzjoni, it-twelidt mill-ġdid meta Nikodemu mar u minn għalih ħajkollu diskursata fuq l-utilità tar-reliġjoni kemm hu tajjeb li tgħix tajjeb dak it-tip ta' diskors li ma jwassal għal imkien. Tajjeb Ġesu marlu eżattament f'rasilajn fil-ħaġa li Nikodemu għalkemm kien bniedem reliġjuż u eżemplari kellu bżonn dakinhar stess. Tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. U aktar quddiem jgħidlu jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Tistaġib xi għadlek, jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. It-twelid mill-ġdid huwa l-opra ta' Alla waħdu fil-qalb tal-bniedem. Meta Alla ipoġġi l-ħajja tiegħu f'dik ir-ruħ li hija mejta, li hija separata minnu, li ma tridx taf bih, li taħarbu. Dan huwa l-ġmiel tal-imħabba tal-Alla x'vera. Li Alla jagħtina ħajja spiritwali ġdida. Pawlu lil Titu ifakru jgħidlu li aħna konna bħall-oħrajn boloħ ma nobdux, disobbedjenti, imqarqin, nobodu u mibgħudin, imma meta deret it-tjieba jew il-filantropija tal-Alla, l-imħabba tal-Alla lil bnedmin. Mhux minħabba l-opri tajba li konna għamilna, imma skont il-ħniena tiegħu salvana bil-ħasil tat-twelid mill-ġdid
u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu. Għalhekk Ġesu jgħid li huwa l-Ispirtu Santu li jwellidna mill-ġdid. Mhux għax aħna nitolbu lil Alla, mhux għax aħna Alla li konfrontana u jagħtina ħajja altrimenti nkunu sempliċement bla tama. Bla tama. Pietru għalhekk fl-ewwel ittra tiegħu jibda biex irqod ħaj lill-Alla u jfaħħar lill-Alla u jgħid imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu illi għal ħniena kbira tiegħu biex qed jgħid imma x'inhi r-raġuni ta' twelid mill-ġdid? Il-ħniena kbira tal-Alla. Welidna għal tama ħajja bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet għal wirt li ma jitħassarx, ma jittabbax, ma jgħibx merfuħ fis-sema għalikom. Ġifieri din hawnhekk għandna l-bidu issa, il-bidu tas-salvazzjoni tagħna fil-prattika, meta Alla jagħtina ħajja ġdida. Meta wieħed għandu l-ħajja xiġrilu joħroġ mill-qabar, mhux hekk tagħmel Lazzaru? Għafu li kien għadu nfaxxat imma kien hemm ċaqliq, ħannifs, kien ħaj. Fejn qabel kien katavru, issa sar ħaj. U dik hija propjament il-pożizzjoni tagħna. Aħna spiritwalment konna mejtin. Konna mejtin. Alla tagħna l-ħajja flimkien ma' Kristu. Kolossin 1 vers 12 jgħidilna illi għandna rroddu ħaj lill-missier, appuntu meta inti qed tirringrazzja lil xi ħadd qed tgħidu li dak li rċevejtu minn għandek. U għad-dovut lilek. Troddu ħaj lill-missier li għamilna denji li jkollna sem tal-wirt tal-qaddisin fid-dawl li ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub. Min daħħalna? Jiena għażilt li nidħol? Alla daħħalni. Alla daħħalni. Il-krettu għas-salvazzjoni tagħna huwa kollu ta' Alla. U għalhekk aħna rroddulu ħajr kontinwament. Issa, ħanniġu għal ħolqa oħra fil-katina. Appena Alla iwellidna mill-ġdid, tajjeb, aħna nirrispondu. Aħna inwieġbu. Bniedem ħaj, għajdu lintom, jurik li hu ħaj. Bniedem ħaj għandu diversi karatteristiċi, jimxi, jiċċaqla, jitkellem, jaħseb, tajjeb. U allura, appena Alla iwellidna mill-ġdid, issa għandna ħajja spirituali ġdida fina, r-ruħ tagħna qiegħda tgħix qudiemu, tajjeb. Allura, fil-ħajja konxja tagħna nibdew nirrealizzaw li ma għadniex li konna. U bażikament f'żewġ affarijiet. Il-Bibja flimkien issa jħilhom il-konverżjoni tagħna. Il-konverżjoni tagħna, konverżjoni tfisser iddu lura. Tajjeb jekk inti qed issuq u fid-daqqa li inti realizza li din hija triq ħażina. Tajjeb x'tagħmel tieqaf U-turn u terġa' tmur lura minn fejn tkun ġej. Dik hija l-konverżjoni. Illi inti tirrealizza illi qiegħed fit-triq il-wiesa li tagħti għat-telfin, tajjeb, u allura taqbad it-triq id-dejqa. Ġesu qal dejqa hija triq u ristretta il-xadba li tagħti għal ħajja. Appuntu meta Alla jagħtina l-ħajja tiegħu fina. Naqbdu triq illi suppost qegħdin fiha. U allura fil-konverżjoni, il-konverżjoni tikkonsisti dejjem fidi b'Ġesu Kristu u indiema lejn Alla. Dawna jmorru flimkien, ma tistax tisseparhom, ma tistax temmen jew tafda fi Kristu għal maħfra jekk inti ma tindimx. Ma tistax inti tirrikorri lejn Ġesu bil-ħsieb li tibqa' tipprattika d-dnub. Ma tagħmel sens. Għaliex? Għaliex fil-bidunet l-anġlu informa Giuseppi għallu inti ħassemmih Ġesu għaxu se jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom. Mhux ħajsalvhom fid-dnubietom. Isalvana u ħallina fid-dnub. U għalhekk l-indiema. Pawlu t-Tessaloniki jgħidulhom intom kulħadd jaf kif intom dortu lejn Alla mill-idoli biex taqdu l-Alla ħaj u veru. Il-konverżjoni tagħna allura se tidher fis-sens li l-ħajja antika tagħna inwarbuha u ma nkunux irridu nafu iżed biha. Issa għandna ħajja ġdida, għandna l-ħajja tagħna fina.
issa bħal dak il-fera ninsabu mlaqmin fid-dilja il-ħajja, fid-dilja tas-sewwa. U allura il-konverżjoni tagħna dejjem tintwera f'indiema, dispjaċir jew soba ġenwina dnub u allura determinazzjoni li se niġġilidlu kwalunkwe ħażen, kwalunkwe vizzju rrid niġġieled kontrih biex neliminaħ minn ħajti. Tajjeb, indiema kontinwa, mhix ta' darba, indiema għal bqija ta' ħajtek ġifieri, u daqshekk ieħor fidi fi Kristu, li inti qed tafda fih. Meta Kristu qal kollox mitmum eżattament qabel miet, dik id-dikjarazzjoni tal-vittorja temmina. Illi s-salvazzjoni hija lesta, Ġesu lesti jien se nafda fih. Bħal meta nidħol norqod bil-lejl, tajjeb nixteħed fuq il-mitraħ u l-ġisem kollu tiegħi huwa mserraħ fuq dak il-mitraħ. Ma jistax nistrieħ 90% ta' ġismi jew 80%, ma kollni kemm jien mistrieħ fuq Kristu. U irti salvani, jien ma jistax insalva lil nnifsi. Għalhekk Ġesu fil-bidu tal-ministeru tiegħu jgħid għala iż-żmien indmu u emnu l-Evanġelju. Taraw qed isemmihom flimkien. Indmu, ibdlu ħsibijietkom dwar Alla. Tibqgħux taħsbu li tistgħu tgħaddu mingħajr Alla, tibqgħux taħsbu li m'hemmx infernu ġenna. Indmu u emnu l-Evanġelju. Allura, issa għandna il-każ fejn il-bniedem mod il-ħajja minn Alla sovran li Alla li oġbu jagħtina l-ħajja. Ġesu qal dana jiġri bħal parriħ. Ir-riħ ma tafx minn fejn ġej. Laqas fejn isejjer. Ekku kull wieħed jitwiet mill-Ispirtu. Ma jiddependix minna. Anzi Pawlu jagħmilha jerġa' aktar ċara fir-Rumani 9 fejn jgħid illi għalhekk ma jiddependix fuq kemm wieħed irid jew kemm wieħed jiġri, jiġifieri jagħmel l-isforz tiegħu kollu, imma jiddependi fuq Alla li ħen. U għalhekk kull darba jien ngħid salvazzjoni tremenda hija din. Illi Alla tajilna b'xejn, aħna nirċevuha. U allura meta jiena nindem, meta jiena nduli Alla, meta jiena inħares lejn Kristu u nsib fih il-Salvatur li huwa adekwat għalija, Salvatur kwalifikat li kapaċi u attwalment isalvani mill-dnub, mill-infern, mill-tirannija ta' Satana, mill-vizzju, mill-kundanna eterna, Kristu kapaċi isalva. Mela jiena issa li qed nafda fih irridu nsemmu issa ħolqa oħra fil-katina. Importanti nsemmi dinja xi ħaġa vasta, l-unjoni tal-fidil ma' Kristu. Aħna issa kull Kristjan huwa maqut ma' Kristu brabta li ma tinħalx. Ġesu jgħid fi kliem sempliċi jgħid intom fija u jiena fikom, bħalma jien fil-missier u l-missier huwa fija. Aħna għandna l-ħajja ta' Kristu. Pawlu jgħid jiena msallab ma' Kristu madankollu jien ngħix mhux jien imma huwa Kristu li jgħix fija. U l-ħajja li sta ngħixha bil-fidi f'bin Alla. Il-ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. L-unjoni tal-Kristjan mas-sit ġdid tiegħu tajjeb hija ħanidwek il-fonti hija il-funtana għal barkiet l-oħra kollha illi wieħed jista' jirċievi mingħand Alla. Tajjeb imma ħansemmu xi wħud minnhom. Allura ħolqa oħra importanti fis-salvazzjoni tagħna. Tajjeb? Issa illi jien nemmen, tajjeb, Alla jiġġustifikani. Mill-mument illi wieħed ġenwinament u mill-qalb jemmen fi Kristu, tajjeb Alla jiġġustifikah. Rumani 4, vers 4 jgħidilna dawn il-preċiżi kelmiet. Issa dak li jaħdem il-ħlas ma jingħaddlux bħala grazzja, imma bħala dejn. Nafx qed jgħid hawnhekk. Tajjeb mur taħdem, tajjeb għandek kontratt mal-impjegatur tiegħek, fl-aħħar tax-xahar inti tippretendi li titħallas. Tajjeb l-employer tiegħek meta jħallsek mhu qed jagħmellek ebda pjaċir. Għaliex għax inti ħdimt u allura ħaqek il-kumpens għas-servizz tiegħek. Imma
Għal dak li ma jaħdimx, iżda jemmen f'dak li jiġġustifika lil ħażin, ġifi jemmen f'Alla li jiġġustifikani meta jien ħażin fija nnifsi. Imma kif jista' jiġġustifikani? Fuq il-merti ta' Kristu. Fuq il-merti ta' Kristu. Il-fidi tiegħu tingħad għal ġustifikazzjoni tiegħu. Mela, meta nitkellmu dwar ġustifikazzjoni, qegħdin ngħidu illi Alla jiddikjara darba għal dejjem b'sentenza illi hija irrevokabbli, ma jħodix lura. Illi dik il-persuna li issa temmen fi Kristu, dan huwa liberat u meħlus minn kull ħtija tal-liġi miksura. Din hija l-ġustifikazzjoni. Mal-ġustifikazzjoni ovvjament hemm barka oħra, hemm il-maħfra tad-dnubiet iridu nsemmuha. Il-maħfra tad-dnubiet. Ma nistgħux nitlu f'Ġerusalemm il-ġdida jgħidilna jekk aħna maħmuġin. Il-maħfra Alla jaħsilna, Alla jnaddafna. Għalkemm dnubietkom huma ħomor bħal kremżi, bħas-suf isiru. Għalkemm huma ħomor daqs l-iskarlat, isiru bojot bħas-siġġ. Dinja il-weda tal-Alla, illi saret reali għalina minħabba s-sakrifiċċju ta' Kristu fuq is-salib. David kien jaf xi ġifieri l-maħfra tal-Alla. U David kellu bżonna l-maħfra tal-Alla. Vera kien adulteru, kien qattil, però Alla jsejjaħlu raġel għal qalbi. Vera għaliex David fid-djufija kollha tiegħu kien jafda f'Alla. Meta nisimgħu jkanta l-mulej war-raj tiegħi xemm ma jonqosni vera. Jew Psalm 22 fejn kiteb dik il-deskrizzjoni profetika ta' Kristu msallab. David ukoll jgħid illi huwa mbierek il-bniedem li Alla ma jgħodlu li Alla jgħodlu l-ġustizzja mingħajr opri. Ġi Alla jiddikjarana ġusti mingħajr ma nagħmlu opri aħna. Għaliex? Għax l-opra ta' Kristu fuq is-salib hija biżżejjed. Hija suffiċenti. Ma tistax iżżid magħha. David jgħid allura mberkin dawk li ħtijiethom huma maħfura. U li dnubiethom huma mottija. Impierek ir-raġel li l-mulej ma jgħodlux dnub. Għalli għaf mument għawek ngħid, int wieħed minn dawn l-irġiel, wieħed minn dawn l-bnedmin li tista' tgħid jiena mbierek għax Alla ma jgħodlix id-dnub tiegħi kontra tiegħi. Importanti. Il-katina tas-salvazzjoni sa ngħidu li hija tagħna, għandna l-maħfra, għandna dik il-konfidenza, dik iċ-ċertezza. Illi bħalma Ġesu ħafer lil-magħtub li niżluh mis-saqaf qudiemu u ħafer lil-mara li marret taħsillu rġlejh bid-dmuħ tagħha stess. U għalilhom dnubietek huma maħfura. U dawn għamu u telqu. Vera? Ferħanin li xifew il-maħfra minant Ġesu Kristu. Għandek il-maħfra. Meta Pawlu fil-Kolossin 2 vers 13 jgħidilna u lilkom li darba kontu mejtin fid-dnubietkom. Alla tagħkom il-ħajja, qed jirreferi għat-twelid mill-ġdid hawnhekk, Alla tagħkom il-ħajja mija u ħaffrilkom id-dnubiet kollha. Kapaċi ngħidha din. Illi jiena naf mingħajr ebda dubju illi Alla ħafirli. U għalfejn għandu jkolli dik konfidenza għax naf illi ibnu Ġesu sofra l-passjoni kien mislub mas-salib appuntu biex jerfa' fuqu il-ħtijiet tagħna. Dan huwa l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. U allura għandi dil-maħfra personalment jiena mistoqsija relevanti ħafna. Il-għaliex issa mal-ġustifikazzjoni u mal-maħfra tajjeb ħankomplu mexxin quddiem u ħanżidu ħolqa oħra. Issa li Alla ħafrilna u Alla wkoll iġġustifikana. Alla jadottana fil-familja tiegħu. L-adozzjoni. Illi Alla darba konna barranin, frustieri għad-dar tiegħu, imma Alla issa
laqana. Mhux bħala għaddejja, il-liben il-ħali qal immur u ngħidlu l-missieri għamilni bħal wieħed mill-ilsira tiegħek. Almenu. Imma x'għamel il-missieru tant feraħ bih u libsu ċ-ċurkett u biddillu ħwejġu u libsu l-qorq u għamel dak il-festin u bdew jiċċelebraw lil ħuh qallu għax dan ħuk illi kien mitluf reġa' nstab. Ibnu rċivih lura. Iva, Alla jagħtina dan l-istatus ta' ulied adottivi. Fejn qabel konna jdewwa tiegħu, wow, issa uliedu. Nitkellem ma' persuna li qed tippjana biex tadotta tarbija mill-Pakistan. Ġifi għadu qasqat mara qed jagħmel l-arranġament biex u dan lest li jirċevija fil-familja tiegħu. U ħajħobba u ħajsibu ħajrabbija bħalli kieku ħarġet minn ġenbejh. Hekk jagħmel Alla. U aktar din l-adozzjoni fejn fil-Galatin 4 jgħidilna li Ġesu sar minn mara twila taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi sabiex insiru ulied adottivi. Jeħlisna mill-jasar tad-dnub u tal-kundanna sabiex insiru ulied adottivi. U billi intom ulied Alla bat l-Ispiritu tibnu f'qalbkom jgħid abba missier. Bħal tifel ċkejken tajjeb illi bil-konfidenza imur fuq missieru u m'għandux aktar għand min imur għax il-missieru jaf tajjeb u jgħidlu papa. Ejni, papa, żommni ħdejk. Din hija l-adozzjoni. Abba li tfisser papa prattikament. A term of endearment. Li Alla kapaċi, Alla li ċertament huwa mħallef ġust, huwa mħallef illi jikkastiga lil ħatjin bin-nar u l-pwieni eterni fl-infern. Alla sar missierna illi urina l-ħina tiegħu, illi ħabna, ħaddanna miegħu u jarafna bħala ulied adottivi tiegħu. Ġwanni jgħid araw bliema mħabba xerret fuqna l-missier biex nissejħu li Alla. U ta' bilħaq hekk aħna jgħid. Ta' bilħaq hekk aħna. Tiddubitajiex. Aħna l-ulied ta' Alla il-ħaj. U allura jekk inti għandek wild, jekk inti għandek iben fil-familja, kif tixtiequ jgħix dak it-tifel? Kif tixtiequ jitla'? Mhux b'mod eżemplari, bil-għaqal, bil-prudenza, u tixtieq illi jagħżel għażli tajbin għalih innifsu. Allura hekk ħansemmu ħolqa oħra. Tajb Alla li ġustifikana, Alla li jadottana, issa il-ħolqa tat-taqdis. Alla jrid illi uliedu isiru jixbħu lill-ibnu Ġesu. Xi ħaġa li semmija Pawlu fil-pass li qrajna. Il-dawk li kien jafu minn qabel ukoll iddestinom minn qabel biex ikunu jaqblu ma' xbija ta' ibnu biex ikun hu l-kbir fost ħafna. Alla jrid familja kbira u qed jiġbora dil-familja ma' familja ta' aħwas u binu bniet li jixbħu lil ħuhom il-kbir Ġesu Kristu. It-taqdis huwa il-fatt li Alla jridna illi nobduh. Iridna illi aħna nittrenjaw lil nfusna il għaliex il-Bibja titkellem b'mod ċar. Fittxu l-paċi u l-qdusija li mingħajrha ħadd ma jara wiċċ Alla. Ġifieri waħda din hija ħolqa fil-katina illi ma tistax tissepara mill-bqija. Ma tistax tħollha, ma tistax tgħaddi mingħajrha, anzi dinja barka kbira. I mean, liema raġel jew mara f'sensija trid tgħix fil-vizzju u fl-inkwiet, u aktar meta nafu illi il-gideb tagħna, l-idolatrija tagħna, l-lejra tagħna, il-mibeda tagħna, dawn jiddiżonoraw il-Alla. Min f'sensih irid jgħix dik it-tip ta' ħajja. U allura iva, mingħajr qdusija ħadd ma jara wiċċ Alla. Il-qdusija hija parti minn din il-katina tad-deb ħolqa integrali mal-bqija, ma tistax tifrida.
li hemm sabiħ fija il-fatt li iva mat-taqdis hemm ħolqa oħra jerġa'. U din l-ħolqa hija l-ħolqa li Alla kapaċi u wiegħed li jippreservana. Issa li tagħna ħajja ġdida, li ġustifikana, li ħaffrinna, li adottana fil-familja tiegħu. Il-Bibja tgħid illi l-doni u l-għotjiet t'Alla ma jittieħdux lura. Ma jittieħdux lura. Alla la darba ħaffrinna dik il-maħfra hija tagħna għal dejjem. U allura Alla kapaċi jippreservana, iżomna minkejja it-tiġrib, minkejja l-perikli. Ġuda jiftaħ l-ittra tiegħu jgħid illi qed jikteb lil dawk li huma miżmumin għal Ġesu Kristu. Miżmumin għalih biex inkunu l-arusa tiegħu preżentata lilu mingħajr makja, mingħajr teba, mingħajr tikmixa u mingħajr xejn minn dan. Meta ngħidu Alla jippreservana ukoll magħha rridu nfissru illi aħna nipperseveraw. Maħniex għażenin. Issa li Alla sejħilna, issa li bdejna nagħarfu kif hu id-depożita l-ħajja tiegħu fina. Tajjeb, u fetħilna għajnejna biex naraw il-ġmiel u l-eċċellenza ta' Ibnu Ġesu Kristu. Issa rridu nsiru dixxipli tiegħu u allura nipperseveraw. Ma nattawx qalbna. Il-ħajja Kristjana mhijiex faċli, imma hija ħajja ta' barka, tremenda. Għaliex? Għaliex taf illi tkun miexi fil-modija tal-mulej. Ġwanni l-Apostlu jgħidilna jekkara, jgħidilna ħajibqa' fikom dak li smajtu mill-bidu. Mela meta bdejna u smajna l-Vanġelu fis-sempliċità tiegħu u rispondejna dak il-Vanġelu, ħajibqa' fikom dak li smajtu mill-bidu. Jekk jibqa' fikom dak li smajtu mill-bidu, tibqgħu intom ukoll fl-iben u fil-missier. U din hija l-wegħda li wedna, il-ħajja eterna. Ktibtilkom dal-ħwejjeġ fuq dawk li qarqu bikom, imma id-dlik l-unzjoni hawnhekk għandna referenza għall-Ispiritu Santu. Tajjeb, id-dlik li ħadtu minn għandu jibqa' fikom. U ma teħtiġux li ħadd ieħor jgħallimkom, imma billi d-dlik tiegħu jgħallimkom fuq kollox u hu veru u mhux gidba. U billi jgħallimkom ibqgħu fih u issa wlied iż-żgħar ibqgħu fih biex meta jidher, meta Ġesu jirritorna fl-aħħar ta' żmien ikollna fiduċja u ma nistħux qudiemu fil-miġġa tiegħu. Din hija l-perseveranza l-aħwa li jeħtieġ li nibqgħu fid-dilja. Ġesu jekk wieħed ma jibqax fiha li d-dilja dana jinxef u n-nies jiġbru dawn il-frijaj mniexfa u jħarquhom. Hemm bżonn nibqgħu f'komunjoni ma' Sidna Ġesu Kristu. L-istess Pietru li jgħid li Alla bil-ħnina kbira tiegħu welidna għal tama ħajja bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet jgħidilna għal wirt li ma jitħassarx, ma jittabbax u ma jgħibx, merfuħ fis-sema għalikom. Il-wirt tagħna huwa rriservat fil-ġenna, riservat, Alla qed jerfaħħulna. Għati kun tagħna. U allura aktar u aktar jiena ħankun motivat. Aktar u aktar jiena se nagħmel l-almu tiegħi se nirsisti biex noġob il-Alla f'kollox. Skont il-qalb ġdida li Alla tagħna x'vera. Meta f'Eżekjel jgħidilna qalb ġdida wkoll nagħtikom u spiritu ġdid inqiegħed fikom. U nagħmel jew nikkawża li intom timxu fil-modijiet tiegħi. Ma nistax nobdih bil-ħila tiegħi, imma Alla tagħni qalb ġdida. U allura iva. Għanna kull assigurazzjoni illi hekk kif aħna nippersistu l-qudiem finalment naslu fil-destinazzjoni xierqa tagħna. Bas Pawlu jgħid li jien għandi konfidenza li dak li beda xogħol tajjeb fikom itemmu sal-jum ta' Ġesu Kristu. Mela, il-ħolqa tal-taqdis, il-perseveranza tagħna jdu nkomplu ġifieri, mbagħad nikbru u mbagħad jiġri jmutu, vera? Vera, issa kultant inħassu li l-mewt, il-mewt hija għadu. Il-Bibja tgħid ċartu. Il-mewt hija l-aħħar għadu li Ġesu diġà għeleb il-mewt bil-irxox tiegħu.
Però Alla saħansitra qaleb da l-għadu tagħna il-mewt f'barka. Alla kapaċi jagħmel kollox. Il-mewt, Pawlu jgħid illi kollox huwa tagħkom, sew kwa Kefa, jew Pawlu, jew Apollo, jew għex tissa, jew għex li ġejjin, jew il-ħajja, jew il-mewt. Kollox hu tagħkom għax intom ta' Kristu u Kristu huwa ta' Alla. Anke l-mewt hija tagħna. Alla qalibha f'barka għaliex? Għaliex fil-mewt fiżika illi hija il-sem tal-umanità kollha. Fil-mewt fiżika Alla jdaħħalna f'xi ħaġa f'realtà aħjar fil-preżenza tiegħu fil-ġenna. Pawlu jgħid jiena marsus bejn żewġ naħat, nixtieq immur, nixtieq għandi xewqa li nitlaq u li nkun ma' Kristu li hu wisq aħjar. Wara qed insemmuha di bħala ħolqa f'din l-ordni tas-salvazzjoni. Għaliex il-mewt hija aħjar milli kieku nibqgħu hawnhekk. Tgħid li mela nfittxu mmutu le. Aħna xi studjajna l-erba li għaddew fl-istudju tagħna illi Alla huwa l-awtur ta' kull ħajja u jagħtiha l-ħajja u jaħodilna. U għalhekk meta joħoġob lilu. Fil-frattemp jiena nfittex li nservi l-mur. Bħalma propjament għamel Pawlu hawnhekk. Meta nkollu nibqa' fil-ġisem u aktar meħtieġ għalikom. Għal kieku jaqbel l-immur għax huwa wisq aħjar nkun fil-preżenza ta' Kristu. Imma għalikom se nibqa' hawnhekk biex inkompli naħlimkom, inkompli nkoraġġikom, inkompli nservikom. Il-mewt fiżika meta r-ruħ tal-fidil tmur fil-preżenza tintlaqa immedjatament mhux wara xi purgatorju jew wara xi tisfija. Ir-ruħ hija diġà msoffija. Il-maħfra diġà hija tagħna. Diġà Alla liberana minn kull akkuża u minn kull ħtija. U allura r-ruħ hija kwalifikata biex tidħol il-ġenna. Fuq il-merti ta' Kristu. Alright? Allura iva r-ruħ tal-fidil tmur fil-preżenza komfortabbli tal-mulej bħalma Ġesu qal dak il-ħallil li fl-aħħar momenti ta' ħajtu. Dar lejhu qallu mulej Ġesu ftakar fija meta tidħol fis-salta tiegħek. Niedem u tħares lejh bħala t-tama tiegħu. Ġesu qallu tassew ngħidlek. Illum stess tkun il-ġenna miegħi. U allura il-mewt hija għalkemm jaqgħdu qalibha f'barka għalina. Imberkin dawk li jmutu fil-mulej minn issa l-qudiem, vera? Naqraw fl-Apokalissi. Imberkin dawk li jmutu fil-mulej. Finalment, meta mmur il-ġenna allura, meta mmutu, is-salvazzjoni tagħna hija komplit, lesta? Le. X'fadal? Fadal l-aħħar pass. Inkun fadal l-aħħar pass tal-glorifikazzjoni. Tajjeb, kultant ninsew li l-ġisem tagħna miżruħ fil-għajb qed jitqajjem fil-glorja, miżruħ fid-djufija qed jitqajjem fil-qawwa. U allura il-glorifikazzjoni, l-aħħar pass li semmi l-Apostolu Pawlu wkoll hawnhekk. Barra minn dawk li destinom minn qabel, il-dawn ukoll sejħilhom, il-dawk li sejħilhom, il-dawk ukoll ġustifikhom, il-dawk li ġustifikhom, il-dawn ukoll igglorifikhom. Qegħdin tinnotaw xi ħaġa kif jitkellem Pawlu hawnhekk. Il-dawn ukoll igglorifikhom. Passat. X'jiġifieri passat meta aħna qegħdin ngħidu li Alla qatt jigglorifikana fil-miġġa ta' Kristu. Illi qatt inkunu perfetti. Bħal fir-ruħ u fil-ġisem. Daħaj il-glorifikazzjoni sa seħħ fil-qawmien. Fil-qawmien, fl-aħħar jum. Meta dawk kollha li qegħdin fl-oqbra jisemgħu leħnu joħorġu dawk li jagħmlu t-tajjeb għal qawmien tal-ħajja, dak li jagħmlu ħażen għal qawmien tal-kundanna. Ma kif Pawlu qed jgħid hawnhekk allura il-dawn ukoll igglorifikhom bħalli kieku diġà saħħet. Soluzzjoni waħda. Pawlu qed jgħid il-dawn igglorifikhom biex jassigurana li din il-katina tas-salvazzjoni hija tant ċerta li bħalli kieku aħna diġà glorifikati. Ma tistax tfalli. Bħalma Alla ħabna mill-eternità u ippredestinana u sejħilna u ġustifikana, wellidna mill-ġdid, ħafrinna, adottana, qed għaddisna
Igglorifikana wkoll. Il-pjan tiegħu totalment ma jistax ifalli. Għax dawn il-barkiet jasluna biss permezz ta' Kristu. Mhux għax aħna ikkontribwejna imma permezz ta' Kristu li huwa l-milja tas-salvazzjoni kollha tagħna. L-aħħar kont qed nisma' il-Paul Washer, predikatur eċċellenti Amerikan, milli jirrakkonta dwar kif darba kien minarja fl-Alaska u kien qiegħed jippriedka jew kien wasal biex jippriedka l-kongregazzjoni żgħira ta' xi 12 ruħ biss qed jgħid. U qabel ma beda eżatt daħal wieħed kien fih ġolf kbir hekk ġifieri kellu envelope kbir u qgħad fuq quddiem u sammar għajnejh fuq matul il-priedka kollha u fl-aħħar qallu għandi bżonn inkellmek. Qallu qattalhom dan l-X-rays. Qallu t-tabib tagħni xahrejn ħajja. Qallu naf li hemm Alla u naf illi m'iniex preparat biex niltaqa' Alla. X'għandi nagħmel? Paul Washer qallu t-titjira tiegħi lura lejn l-Amerika hija għaqda però ħaħassara nikkanċellat t-titjira ħalli noqogħdu flimkien u nfehmek. U hekk għamel. U allura ma beda jifhem xejn dan, ovvjament ma kienx imrobbi f'ambjent Kristjan, però Paul Washer baqa' bil-paċenza kollha u jieħdu minn skrittura l-oħra ifhemu. Tajjeb, fi stadju minnhom ralu Ġwanni 3:16 dik id-dikjarazzjoni tal-imħabba tal-Alla li kull darba naqra jiena ngħid għalija ġismi xewk għax Alla hekk ħabb id-dinja. Illi tal-liben waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilefx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. U dan raġel ġgant imma dajjef u jaf li wasal fl-aħħar. Għajnejh bdew jimtlew bid-dmugħ. U lil Paul qallu sa naf jien salvat. U Paul qallu kif taf li inti salvat? Qallu minn qatt ma qrajtu dal-vers. Qallu da qed jgħid għalija. Għax biex kull min jemmen fih. Innota daqsxejn. Kull min, Ġwanni ħallija miftuħa. Verem il-predestinazzjoni, u verem l-għażla minn qabel tal-Alla ma nafux min huma dawn. Magħrufin għal Alla. Alla fejn issa qiegħed jistedinna biex immorru għandu. Qed jgħidna kull min jemmen fih. Qiegħed tara dik innifsek f'dik id-dikjarazzjoni tal-mħabba tal-Alla. Dik hija kwistjoni kollha. Bħal dak ir-raġel illi bid-dmugħ f'għajnejh qal jien salvat. Kif naf għax hekk qed tajt. Ix-xhieda tal-Alla. Għax Alla kħabb id-dinja li talbu għadin tiegħu biex kull min jemmen fih. Dik irrid nittraduċija jiena, irrid nippersonalizza li hemmhekk hemm jien u għalhekk il-Kristjan. Huwa ta' bilħaq imbierek, huwa ta' bilħaq iffavorit minn Alla. Vera? Aħna iffavoriti mill-qwejn fil-maħbub ibnu. Mhux għax nimmeritaw jew ħaqna aktar ma' ħadd ieħor. Imma dinja l-esibizzjoni, dinja t-turija grandjuża tal-ħniena ta' Alla. Min jibqa' barra ħtija tiegħu. Għaliex? Għax Alla tistieden lil kulħadd. Naf li hemm ħafna affarijiet, ħafna mistoqsijiet f'moħħok li jistgħu qegħdin ma nikkomplikawiex aktar milli hi. Alla urina li ħabb id-dinja, iħobb lill-bnedmin, prova ta' dan ta' lill-ibnu biex imut fuq is-salib. Ma frankajiex l-istess ibnu, imma ta' għalina il-koll. U allura jien bħala midneb jeħtieġ illi insib li nnifsi illi nirrispondi għal din l-esibizzjoni tal-ħniena tal-Alla lejna l-bnedmin. Amazing grace, how sweet